L-Awtorità tal-Artijiet ma taċ permess biex art tal-Gvern tkun inkluża f'dik li hija magħrufa bħala Planning Control Application fil-Manikata. Lan ta' din l-applikazzjoni li saret mill-privat biex jiżdied il-volum ta' bini li jista' jkun permess fuq art li mhix il-bogħod mill-Knisja skedata tal-Manikata. L-applikant privat li daħħal l-art tal-Gvern kellu bżonn il-kunsens tal-Awtorità tal-Artijiet biex ikun jista' jagħmel dan. Mat-Times of Malta l-Awtorità spjegat li m'għandha ebda intenzjoni li tibda l-iskop tal-art li għandha fil-Manikata biex ikun hemm aktar żvilupp. Id-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Artijiet tagħmel referenza li għal Prim Ministru Robert Abela meta f'intervista fuq One Radio il-ħadd li għadda fejn matula reġa' appella l-iżvilupp sostenibbli. Il-Gvern ukoll qiegħed imexxi bl-eżempju, f'aħħar jiem ħanerġgħu hekk nagħti eżempju konkret. Kellna sitwazzjoni fejn l-Awtorità tal-Artijiet iddikjarat b'mod ċar ħafna f'każ ta' applikazzjoni fil-Manikata biex jinbidlu il-parametri tal-iżvilupp, jiġifieri kienet applikazzjoni li ddaħlet mill-privat biex jinbidlu parametri tal-iżvilupp imma li kienet ukoll tolqot li hija proprjetà tal-Gvern kienet tipprospetta din l-applikazzjoni żvilupp f'post li huwa sensittiv u l-Awtorità tal-Artijiet iddikjarat b'mod ċar li mhux se tagħti il-permess biex fuq l-art tagħha jiġifieri l-art tal-Gvern din l-applikazzjoni tkun tista' timxi l qudiem. Fl-aħħar ġimgħat il-Prim Ministru saħaq għal aktar minn darba li l-iżvilupp li ma jagħmel sens m'għandux ikun ippjanat u mressaq quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg spiċċa jikkritikah għal dawn id-dikjarazzjonijiet li fost l-oħrajn il-Prim Ministru għamilhom meta mistoqsi dwar applikazzjoni li tieħu ġnien fil-qalba ta' Birkirkara. Dakinhar fil-waqt li tkellem b'mod ġenerali sostna kif ġonna fil-qalba tal-irħula għandhom ikunu ippreservati. Il-messaġġ tal-Gvern nemmen li huwa wieħed li jrid jasal u jrid jasal across the board għaliex funzjoni ewlenija tal-Gvern hija dik li jagħti id-direzzjoni strateġika f'kull settur li fih jopera dan il-pajjiż u naturalment fuq is-settur tal-kostruzzjoni u fuq is-settur tal-iżvilupp mod ġenerali. U ngħidu dan għaliex nifhem preċiżament il-konsern li semmejt inti fid-domanda tiegħek. Ġonna fil-qalba tal-lokalitajiet tagħna għandna l-obbligu li nippreservawhom. Dan huwa obbligu tal-Gvern, obbligu tal-awtoritajiet tagħna u nemmen li huwa messaġġ ukoll li jrid jittieħed mill-iżviluppaturi.